Qabel il-festi ġejt u għettinna li ma jimpurtax billi niklu naqra iktar żejjed fi żmien il-festi ma nġal fejn ħossuna guilty. Imbissa li kilna u kellajna 3-4 kilos. Li seħ li sar jgħidu. Ġifieri. Imma ma jimpurtax, nerġa' nibdew mill-bidu, mhux xorta. Ikun hemm min jaqbad Stef f'dar ċirkolu perikolus ta' għalax għamilt bidi u mbagħad jibdew ħossuhom guilty u flok ma jgħidu ħana għax ħanamel fuqha jibqgħu jeqirdu u jibqgħu ma jagħmlu xejn hemm ftit nies. U jekk għandek garanzija ta' kif inti ħatibqa' fejn inti u probabbilment mur lura huwa billi ma tagħmel xejn. Billi tisma' dwar dik id-dieta, dwar dak it-training, dwar dak l-ikel, dwar dik is-sistema, tisma' u ma tagħmel xejn. Dik hija garanzija ta' kif dak li jkun. Mhux ħajibqa' kif inhu probabbilment imma ħajmur lura. U ħanispjega għalfejn. Eżatt. Għalfejn din hija l-ar deċiżjoni. Ejja nibdew mis-sempliċi numru. Mela jiena pereżempju qed nitla' kilo kull xarej. Jekk jiena naf li bej wieħed u ieħor qed inżid kilo kull xarej u ħanibqa' ma nagħmel xejn, aktarx ħanibqa' nżid kilo kull xarej. Min-naħa l-oħra, jekk jiena bdejt b'sistema li smajt fuqha, jgħidu smajt bi 3 sistemi. U ma nafx li waħda ħanażel, jew smajt bi 3 tipi ta' training differenti, ħanivvinta nagħmel pereżempju jew il-volleyball, jew nofsija exercise x'imkien, jew immur mixja. Imma bliema waħda ħanaqbad nibda. Iktar m'għandhom ma niddeċiedi, aktar qed nitlef żmien, u anke jekk iddeċidejt pereżempju min-naħa l-oħra li nibda il-volleyball u ma jgħodx għalija, ngħid ara. Kien minn għalija li hemm 3, fil-verità l-volleyball ma jgħodx għalija, mela baqa' li 2. Imma jekk m'għamilt xejn, għadu minn għalija li hemm 3 li jgħoddu għalija. Ġifieri anke jekk tibda fuq ħażina, il-fatt li bdejt, mela inti tajt eliminajt waħda barra. Ħanamlu parentesi żgħira imma u ħatifhimni. Il-friġġ bħalissa da mimli għablikel. Inti tafax qed anke pubblikament li fil-miliet kelli l-kulħadd id-dar. Imma Mwan ma t-tikilx kollox, l-affarijiet li lajna u għadhom hemm, jiġifieri dak li jkun jibda jaqa' fil-vizzju tal-procrastination. Jiġifieri ara, issa fejli din il-ġimgħa ħanlaqqat il-friġġ u hemmhekk tibda dieħel ġosqa vera dejja. Imma x'tagħmel b'dak li kell? Proset ħafna, kemm qed nieħu gost għax da suġġett għall-qalbi ħafna. Mela, dak li kelli għadu aħna ippakjat. Jeżistu il-food banks, għaw Malta nafu kemm qed jirrikollu nies ankant il-food bank. Illi tgħidli sewwa, mela inti tiġi toqgħod tajt hawnhekk biex toqgħodux niklu ħafna ikel ta' ħelu. Ħan teħlilhom, ġifieri ħażina lija għalihom tajjeb. Ta' min ngħidu illi hawn nies illi jekk dak għalihom huwa l-unika ikel, dak huwa l-ikel literalment qed tihom il-ħajja. La pereżempju minn hawn insellmilhom. M'għandhomx ma jeffordjawx deżerta. Pereżempju, proset. Ta' min insemmu wkoll illi bla ma nidħol f'dettalji hawn minnu anke marit serju illi anke ġostarijiet jistgħu jiklu biss ċertu ikel li huwa vera proċessat għax dak biss iżommu l-ieħor ineħħuh. U mhux noqgħod nidħol f'dettalji imma min anke ġieli għadda minn dawn l-affarijiet jew jaf xi ħadd jaf x'qed ngħid. Jiġifieri kwalunkwe ikel għandu postu. Issa, jekk aħna nafu illi dak għalina huwa barka żejda, m'għandix bżonnu dan lin, dan naf illi jekk ħaniklu jien, ħankompli nżid max-xaħam li għandi. Jekk għandi xaħam sejjed, jew ħankompli naf jekk snini daqsxejn imħassrin, ħankompli ħassarhom aktar bit-sokkor, pereżempju, waqt li dak l-istess ikel jekk inti ħilmi m'għandux jiekol, ara kemm jista' aktar jagħmel ġejt dak l-istess ikel. Ġieli niċċajtaw jiena u inti u ngħidu x'kienu jgħidulna qabel. Kull taw tant tfal l-Afrika jmutu bil-ġuħ bħal kieku għax kiltu jien solvejtilhom xi problema għal daw tal-Afrika msiken. Kiltu kollu mbagħad mort neħħih fit-toilet. L-qar minn hekk. Żdied ma' xaħam li għandna x'kieku tgħid ħadd pjaċir bih u niżel. Imma ħadd pjaċir bih u normalment. Taf li dik trauma wkoll inti. Dik trauma. Aħna għandhom ħafna tipi differenti ta' trauma, ma meta inti tagħmel oġġetta bil-forsi tiġi mġiel, tant tidħol fit-trauma li issir kważi tumbraħ l-ikel. Mhix idea tajba, ġifieri anzi jisibu li wieħed mill-kawżi ta' obeżità f'meta tifel jikber huwa li meta kien żgħir kien trejnjat illi jiekol kull m'għandu qudiemu u dak huwa training perikolus ħafna. Issa ovvjament għandek minn hawn insellmilhom parents illi tfal tagħhom ma tantx jieklu. U allura jekk dak tifel taf li għadu ma kiel xejn u sar fil-għaxija sar bil-lej, trid tara x'tagħmel biex iġġielu jiekol ftit tal-inqas illum. Imma l-koll nafu li
hemm problema li hija akbar u aktar komuni illi t-tifel jiekol aktar milli għandu bżonn. Allora ħaġa nistgħu nagħmlu l-inġelu jiekol dak kollu li għandu fil-platt. Li nagħmlu rispetta dak li kell, isma' darb'oħra tieħux daqshekk għajli ħantik inqas. Eżatt. Imma mhux għax qiegħed quddiemek tittieklu għax hemm it-tfal imowtu x'imkien ieħor għax bekk maħna ħansolvu xejn anzi qed nitrenjawhom ħażin. Mela, tkellimna diġà fuq l-indeċiżjoni illi issa wasalna wara l-festi, sa jista' jkun wara l-festi tas-sajf, tal-miliet, tal-Easter, m'għandhom xejn speċjali daw, minkejja ħafna riżoluzzjonijiet aħna nistgħu ninbidlu kuljum. Ekku. U minkejja li dan huwa l-aktar żmien li jisu bniedem forsi jkun aktar motivat u moħħu hemm, jiena ħanejdlu hekk dal-bniedem. M'għandekx għalfejn toqgħod tistenna jannar. Jekk qed tisma' ir-repeat tal-programm u huwa l-eqel tas-sajf u qed tgħidak x'inhu li jebesaw fis-sajf. Tajjeb, inti xorta kekk Lulju meta tara repeat tal-programm, illum huwa ċans li tagħmel xi ħaġa bis-serjetà. Mela li ħansemmi huma affarijiet żgħar ta' kif aħna nibdew nieħdu l-passi l qudiem. Proset. Bdejt insemmi hemm stili differenti ta' ikel. Hemm min jgħidlek jien nippreferi nikol kull 3 sigħat, però tajjeb ngħiduha għax dan huwa wkoll training każin nitlajna bih li mhux vera li għandek bżonn tiekol bil-fors kull 3 sigħat, għandu bżonn jikol kull 3 sigħat minn għandu ċertu kundizzjonijiet, bħal pereżempju jilablu t-sokkor. F'każ ta' kundizzjonijiet u f'każ ta' mediċini, dejjem nitkellmu mat-tabib tagħna mal-farmasist tagħna biex naraw x'hemm bżonn nagħmlu f'każijiet ta' martu mediċini. Fajn. Imma għall pubbliku ġenerali mhux bil-fors nieklu kull 3 sigħat. L-aktar importanti huwa kemm ħaniekol f'ġurnata u normalment anka x'se niekol. Għax ngħiduha kif inhi. Jekk jiena pereżempju għandi bżonn niekol idealment 2000 kalorija f'ġurnata, nsejħulhom hekk. Jiena nista' nagħżel li daw jiġu pereżempju minn xi 3 ġelati u lħaqthom l-2000 kalorija. Jew nista' nagħżel li jiġu minn ikel naturali. Illi daw apparti li jimlewni aktar, tawni aktar vitamini, minerali, allura aktarx apparti li għax imlewni għandi inqas ġuħu aptit, tawni aktar ħajja. Qed inħossni aktar enerġetiku, probabbilment qed norqod aħjar u nqum aħjar u ħaġa ġib l-oħra. Imma di ta' min ngħiduha, jeżistu anka dieti ta' min jieħu xi żewġ ġelati kuljum, għax jekk inti taħraq aktar milli tiekol stef, ġi minn fejn ġi l-ikel dak ħataħarqu. Għax inti qed taħraq aktar milli qed tiekol. Imma kemm hi sostenibbli di? Kemm nimmaġinani li nżomma għat-tul ta' żmien? Ħanagħmel ħajti kollha nieħu żewġ ġelati kuljum jew 3 ġelati kuljum. Jew inkella fuq xi dieta tal-junk food. Dik x'ħajjaj. U għalhekk importanti mhux li naraw li xi ħadd u inti tikolx tiekol żaqek ma darek, inti taf kemm naħraq jien. Mela, dik waħda. U inti ma tafx ukoll jiena forsi mhix xi għaddejja. Jiġifieri ħafna judgment, ħafna ta' u inti. U dil-perception mela semmejta inti, thank you Steph. U inti x'qed titrenja tagħmel mhux pulita qiegħda. Dik il-persuna qiegħda pulita. U titrenja mhux biex tolob. Ukoll, dik waħda. Mela dil-mentalità li ħanitrenjaw għax nolbu, tajjeb, mhuwiex ir-raġuni. Number 2 ma tafx dik il-persuna kemm tirsisti biex għandha dik il-fiżik li għandha. U number 3 fejn taf inti x'tiekol dik il-persuna. Għax din jaf probabbilment kemm tagħmel anka dedikazzjoni, preparament għall-ikel li qed tiekol, għat-training li qed tagħmel.